Gburi li Maltija bħalna tista' tkun f'pożizzjoni li tmexxi waħda mill-ikbar istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Jiena gburi bħal kull Malti u Għawċi illi mara waħda minna illum qiegħda f'pożizzjoni illi jista' jkollha l-akbar kariga fil-Parlament Ewropew. Din kienet l-ewwel reazzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech wara li l-MEP Nazzjonalista u Viċi President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola kienet magħżula bħala l-kandidat tal-Partit Popolari Ewropew għall-Presidenza tal-Unjoni Ewropea. Bernard Grech qal li dan kollu ma ġiex b'kombinazzjoni fejn fakkar li l-Partit Nazzjonalista kien l-uniku partit li jemmen fl-Unjoni Ewropea. Seħħ ukoll għaliex hemm minna li aħna nistgħu nkunu daqs sħabna l-Ewropej bil-qiegħda madwarhom nitkellmu niddiskutu niddeċiedu magħhom. Immissa wasalna wkoll fil-punt fejn saħansitra Maltija bħalna tista' tkun f'pożizzjoni illi tkun qiegħda tmexxi waħda mill-ikbar istituzzjonijiet tal-Unjoni Ewropea. Huwa qal li l-Partit Nazzjonalista dejjem hemmen fil-ħiliet tal-Maltin u fil-potenzjal ta' Malta u Għawdex u dejjem ra kif il-viżjoni tiegħu tkun waħda għal ġid tal-pajjiż. Issa bil-fatti anki l-Partit Nazzjonalista qiegħed fuq quddiem biex jerġa' jikseb lura mill-ġdid ir-reputazzjoni ta' pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Michele Roberta Metsola ġejja minn pajjiż żgħir dan m'għandux għalfejn ikun ta' xkil għax hija mara kapaċi u tista' tkun il-persuna li tmexxi l quddiem din l-istituzzjoni tal-Unjoni Ewropea. Gurajtilha li hi tkun qiegħda proprju kif dejjem kienet ambaxxatriċi għal pajjiżna biex kif diġà għedt Malta pajjiżna jerġa' jibda jikseb mill-ġdid ir-reputazzjoni l-unur illi dejjem kellu u illi jixraqlu. Allura jien bħala kap tal-Partit Nazzjonalista, il-Partit Nazzjonalista kollu u nittama li anke Malta u Għawdex kollu nkunu issa wara Roberta Metsola biex jekk Alla jrid f'Jannar li ġej tkun hi il-magħżula f'elezzjoni ma' anki rappreżentanti oħra minn partiti oħrajn biex tkun hi li qiegħda tmexxi propju din l-istituzzjoni. Marija Franca Lanza, Net News.